Id-Dar tal-Providenza dejja bit-tħejjiet meħtieġa biex jitfit mal-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa it-tella edizzjoni oħra tal-Festa ta' Ġenerożità fil-bidu tas-sena l-ġdida. Din id-darba dawk li s-soltu kienu jmorru jippreżentaw id-donazzjoni tagħhom fuq il-palk huma mħeġġa jagħmlu dan online permezz ta' Skype fejn jingħaqdu max-xandira li se ssir fl-ewwel ta' Jannar bejn nofsinhar u nofsillejl. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu ġie spjegat kif f'sena straordinarja għal kulħadd id-dħul naqas u l-ispejjeż żdiedu. Kienet sena straordinarja għal numru ta' organizzazzjonijiet u għal numru ta' raġunijiet, il-kwistjoni COVID laqtet il-ħafna nies għal dan il-għalfat tieħdu numru ta' miżuri differenti anke ta' sosten, inkluż l-id-Dar tal-Providenza u ovvjament il-dħul naqas sa ċertu punt il-modi kif jinġabar naqas, però fl-istess ħin ix-xogħol żdied u l-ħidma kellha tirrikjedi numru ta' investiment. Id-Dar tal-Providenza toffri servizzi residenzjali lil 115-il persuna b'diżabilità f'ambjent li jirrispetta d-drittijiet u d-dinjità tagħhom. Fl-istess waqt jingħataw ukoll servizzi ta' respite lil qraba tal-persuni b'diżabilità. Ix-xewqa tal-amministrazzjoni tad-Dar hi li l-ġenerożità tal-poplu xorta tiġi ċelebrata fl-istess waqt li jiġu minjuna dawk l-aktar fil-bżonn. Kull min jixtieq jagħti d-donazzjoni tiegħu jista' jagħmel dan b'SMS jew telefonata millum sal-ewwel tas-sena. Il-flus li jinġabru f'dan il-perjodu jkunu parti mis-somma totali li titħabbar fit-tmiem il-maratona.